Għad konferenza tal-aħbarijiet fil-prezenza tal ministru għal wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonici, u l-Kap Eżekuttiv ta' Heritage Malta, il zammit tħabbar li ħarġet seħa publika l proposti ta' desen ta' mafkar fil-Bronz fġieħ l-Avukat Karmenu Mifsud Bonici, li se' jkuni għet jitqijat f'Misraħ Kastilja il-Belt Valletta. Il-Ministru Bonici semma l-kualitajiet li l-Avukat Mifsud Bonici Kimmoni nibijon fostom l-onesta, l umiltà u s-sens ta' altruizmu li kellu. U sostna li l Ministru priministru kindem leħali lejn il-prinċipi li trabba u għemmen fihom, U għasostna li pajizna permesta dan il-monument se jkunet jirri l-ħidma ta' dan il-politiku li se jibqa fil-qalb ta' ħafna Maltinu għawċin. Il-gvern jemmen il-li l-personalita, il-memoria ta' Dr. Carmen Mufsud Bonnici għanda tiġi Motija rispet, murija rispet, u danet namluħ billi naraw li kunem monument fi Piazza Kastilja għal Dr. Carmenu Ufsud Dr. Ufsud Sudbonnici kien personalita' importanti ħafna fl soja politika ta' pajizna, personalita' pozittiva li għamlet il-ġit taħħa fil-soċieta' kif jixdul ħafna nis, illi mal-mewtiju kienaw sentiment fil-pajiz fuq iż-żewx naħat tal-kamra kulħat jitkellem fuq il-kwalitajiet uniċi ta' dr. Mifsud Bonnici. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta, no' Zammit, għal li l-Aġenzija se tkun qed tieħu il-mafkar għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Kalmenu Mifsud Bonnici serva bħala Ministru għax-Xogħol u Servizzi Soċjali, Deputat Prim Ministru Anzjan u Ministru tal-Edukazzjoni. Edda admirijiet u bħala Prim Ministru ta' Malta bejn l-1984 u l-1987. وهلا دين الدنيا فلتا تسعة وتمانين سنة في الخمسة تا نوفمبر ليعدا